F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li b'effett immedjat kull min ġej lura Malta minn barra irrelevanti mill-liema pajjiż ġej irid josserva kwarantina mandatorja. Dr. Abela stqar li kull min se jirfes Malta u soġġett li jagħmel 14 jum kwarantina obbligatorja u issa li min ma josservax dan l-obbligu jieħel multa ta' 1,000 euro għal kull darba li ma jkunx obda. Biex inżommu s-sitwazzjoni kontrollata u tajba kif inhi f'pajjiżna illum, l-obbligu ta' kwarantina obbligatorja, ġifieri l-kwarantina ta' bilfors se jkun qed jestendi għal dawk kollha li se jkunu deħlin f'Malta ġejjin mill-liema pajjiż ġejjin. Dr. Abela għalli jefhem li l-multa imposta hija qibsa ħafna, iżda tenna li dan qed isir biex iservi ta' deterrent u sabiex kulħadd jimxi mad-direttivi li qed jixxandru. L-effett fil-prattika x'inhu? Naħseb ma trix tkun f'sensik biex tgħid ħammur Malta nagħmel ġimgħa u noqgħod imsakkar ġol kamra tal-lukanda. Il-miżura hija waħda b'saħħitha ħafna, tgħidli għaliex ma mortux mill-ewwel għall-lockdown tal-airports. Hemm numru ta' Maltin, numru ta' Awċin li jridu jiġu lura lejn pajjiżna li nqabdu barra l-pajjiż li jridu jirritornaw lura. U għalhekk naħseb li hija miżura li tissalvagwardja b'mod mill-aktar b'saħħtu is-saħħa tal-poplu Malti. U hija l-miżura li ġiet indikata lilna illi għandna napplikaw f'dan il-mument partikolari. Il-kwarantina mandatorja daħlet fis-seħħ il-ħamis filgħaxija permezz ta' avviż legali li tasseta lill-pulizija li timmulta lil kull min jikser l-obbligi tal-kwarantina. Fil-konferenza tal-aħbarijiet Dr. Abela ħabbar ukoll li se jibda screening fuq il-vapuri tal-GoZo Channel waqt li x-xufiera tal-karozzi tal-linja nata ordni biex ma jabbux passiġġieri bil-wieqfa u jħallu twieqi miftuħin. Il-Prim Ministru nota b'sodisfazzjon kif waħda mill-ewwel persuni infettati bil-coronavirus f'pajjiżna fieqet mill-virus u ser tkun irrilaxxata mill-isptar. Dan ikompli jikkonferma kemm għandna sitwazzjoni li tinsab taħt kontroll fil-pajjiż, kemm ma hemmx lok ta' paniku u kemm allura nibqa' nappella għal kalma. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn spjega li l-virus ma jinxtereċ jekk il-persuna ma tiżviluppax is-sintomi tal-coronavirus. Min ħajjoqgħod kwarantina għad m'għandux ħafna drabi m'għandux il-mikrobu, kull ma kien f'possibilità li jkollu. U anke jekk kollu jkun għadu ma ħareġx u allura mhux infettiv. U laqas nkunu nistgħu nikkonfermaw li għandu, għax nkunu nistgħu nafu li għandu biss meta jibdu joħorġu l-sintomi. Ġifieri inutli tagħmel test swab fuq persuna li għadu mhux sintomatiku. Għax jiġi negative u mbagħad isir positive biss la darba jkunu ħarġu sintomi. Il-Ministru għas-Saħħa spjega li f'pajjiżna hawn 3 ċentri fejn qed jinġabar l-ikel għal persuni fi kwarantina qal li dan qed jitqasmilhom fi żmien 24 siegħa wara li jċemplu fuq il-helpline 2141-1411. It-tqassim qed isir mill-awtoritajiet tas-saħħa u s-soldati tal-Forzi Armati Maltin. Ħabbar ukoll li fiċ-ċentri tas-saħħa se jidħlu fis-seħħ qatt ta' miżuri biex jitnaqqsu n-nies bla bżonn billi qed tiġi żviluppata sistema online. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.